Iċ-Ċentru għall-Arti Liberali u x-Xjenza fih dan l-Università ta' Malta mix-xahar ta' Ottubru ser ikun qed joffri 19 study unit differenti bi 28 siegħa ta' tagħlim kull wieħed li jinkludu prattiċi. Ma' Net News id-direttur taċ-ċentru l-Professur David Mifsud saħaq li din l-idea bdiet bilan li jiġu attirati nies li qatt ma marru università għaliex qatt ma ġiethom l-opportunità. Dan iċ-ċentru kull semestru jipprova joffri suġġetti varji fosthom arti, xjenza, mużika u ħafna affarijiet differenti sabiex dak li ikun jista' jażel li jikseb aktar għarfien dwar dak li jixtieq. David Mifsud tkellem ma' Net News dwar il-mod ta' assessjar fejn jidħlu dawn l-study units. Il-metodu ta' kif nassessjaw l-istudenti mhuwiex bil-fors b'dak il-metodu rikolus ta' eżamijiet li ħafna nies allura isom ma jkunux iridu dal-metodu, imma l-metodu huwa jew b'assignments, jew b'interviews, jew ħafna metodi oħrajn. Tifhimni biex dak li jkun iħossu anke komdu. Huwa spjega li meta wieħed jgħaddi minn dawn l-study units u jakkumula il-punti dawn iwasslu għal diploma jew inkella degree. Jekk inti qed takkumula 60 ECTS inti ħaġġib diploma in Liberal Arts and Sciences. Jekk inti takkumula 180 inti ħajkollok anke degree ma' dan iċ-ċentru. Għandna wkoll studenti illi pereżempju jkunu bdew l-università, jkunu bdew il-mediċina jew xi kors ieħor, jkunu waqfu f'nofsu għal xi raġuni jew oħra, u aħna nippruvaw dak l-istudenti ngħidulhom isma' ejja naraw x'għandkom, ejja naraw minn xi għaddejtu ECTS, naraw x'għandhom u mbagħad ikunu jistgħu jakkumulaw affarijiet oħra minn tagħna biex huma jġibu l-kredenzjali biżżejjed biex jġibu degree. Id-direttur taċ-ċentru spjega wkoll x'għandu jagħmel kull min interessat li japplika għal wieħed minn dawn l-study units offruti. L-applications huma online huma miftuħin sa l-20 ta' Settembru, mbagħad ikun hemm ġimgħa ekstra. Fl-application hemm miktub kollox fihom, anke aħna naraw daqsxejn x'livell ta' edukazzjoni għandhom. Però ħafna minn dawn il-korsijiet standalone units m'għandhom bżonn requirements għal xi ħaġa oħra. Ġifieri rari insibu xi kors fejn jgħidulna isma' għandna bżonn dan it-tip ta' requirement biex l-istudenti jidħlu għalih. Ġifieri ħafna minnhom huma open. Huma open għall-adult students, etc. U ħafna mill-korsijiet appuntu jibdew minn zero u jtellaw l-informazzjoni f'daw 28 siegħa. Ġifieri ħafna minnhom huma available għal kulħadd. Dawn il-korsijiet jiġu offruti fil-kampus tal-Università ta' Malta u jsiru bejn is-6 u 8 ta' filgħaxija. Dan sabiex iċ-ċentru jagħmilha aktar faċli għal dawk li jaħdmu iżda li jixtiequ ikabbru l-għarfien tagħhom.